Malta ippreżentat il-prijoritajiet tagħha fid-dawl li mill-ewwel ta' frar se tkun fit-tmum tal-Presidenza tan-Nazzjonijiet Uniti għal xahar sħiħ dan hekk kif Malta għandha siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti. F'konferenza tal-aħbarijiet jum qabel Malta ma jkollha il-Presidenza, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Burge qal li dan se jkun żmien storiku għal pajjiżna fejn Malta se twassal il-messaġġ ta' paċi u sigurtà madwar id-dinja. Il-Ministru Burge qal li waħda mill-prijoritajiet huwa s-suġġett ta' tfal waqt li jkunu f'kunflitt armat. Hawnhekk tfal li kienu f'kunflitti armati u jinsabu għall-ażil f'pajjiżna se jwasslu il-messaġġ tagħhom. Priorità oħra se tkun dik tal-klima u l-oċeani, hekk kif bħalissa id-dinja qed tiġġieled it-tibdil fil-klima u żieda fil-livell tal-baħar li jaffettwa gżejjer żgħar madwar id-dinja. Temi oħra huma dik tal-irwol tan-nisa fil-paċi u s-sigurtà u anke dik tal-litteriżmu l-importanza l-edukazzjoni waqt konflitti. Il-Ministru Ian Burge qal li f'dan iż-żmien jista' jkun hemm tibdil minħabba żviluppi li jistgħu jinqalgħu fid-dinja fosthom il-gwerra fl-Ukrajna. Hija importanti ħafna u naħseb li opportunità li l-Gvern Malti għattini darba bħalma kellu fl-1983 u 84 dawk is-sentejn 40 sena ilu, issa reġa' jmissna li nagħtu l-kontribut tagħna hawnhekk qegħdin hemmhekk biex inservu lill-komunità internazzjonali. It-tema tal-gwerra fl-Ukrajna u żgur li ser tkun qiegħda tingħata l-prijorità assoluta minna u mill-kumplament ta' dawk li jaħsbuha bħalna fosthom il-membri l-oħrajn tal-Unjoni Ewropea. Hawnhekk il-Ministru għall-Affarijiet Barranin ippreżenta l-programm ta' ħidma li hemm skedati f'dan ix-xahar. Fost dawn hemm attività dwar iż-żieda fil-livell tal-baħar fejn hawnhekk se jkunu mistiedna ministri ta' gżejjer stati żgħar li qed jintlaqtu minn dan il-fenomenu. Apparti minn hekk se jkun hemm dibattitu dwar l-ewwel anniversarju mill-gwerra fl-Ukrajna fejn se jkun hemm preżenti wkoll pajjiżi li huma affettwati minn din il-gwerra. L-iżgur hemmhekk ser inkunu qegħdin nagħtu t-tmexxija tagħna li dejjem titmexxa bil-prinċipji li s-soluzzjonijiet mhumiex il-gwerer, is-soluzzjonijiet mhumiex il-konflitti, imma id-dialogu u allura il-prinċipji li dejjem sawru il-politika internazzjonali ta' pajjiżna.